Matul l-aħħar xhur fil-ħabs iddaħlu jaħdmu numru ta' professjonisti biex jgħinu lil priġunieri iħejju biex jgħixu ħajja lil hinn mill-ħabs. Care player coordinators li x-xogħol tagħhom pereżempju jkun li kif persuna tidħol fl-ewwel ġurnata fil-faċilità korrettiva isir pjan magħha ta' xi żvilupp għandha bżonn dil-persuna biex tkun segwita sa mill-ewwel ġurnata sal-aħħar ġurnata li tagħmel hemmhekk. Spjega dan il-Ministru Carmelo Abela meta mitlub jikkummenta dwar ir-rapport tal-Kumitat Ewropew għal prevenzjoni tat-tortura u trattament u pieni inumani jew degradanti. Fisser kif din hija waħda minn diversi miżuri biex ikunu indirizzati n-nuqqasijiet fir-rapport. Rapport li fih kien innotat titjib f'diversi oqsma kemm fil-faċilità korrettiva ta' Kordin u anke fis-sezzjoni forensika tal-Isptar Monte Carmeli. Iżda l-Ministru rimarka li l-Gvern ma jistrieħx fuq is-suċċess filwaqt li nnota kif ċerti sitwazzjonijiet bħal servizz mediku aħjar fil-ħabs jirrikjedu ħidma u sinerġija bejn diversi ministeri. Anki mill-aspett mediku, hemmhekk diġà kienu bdew diskussjonijiet anki mal-qasam tas-saħħa biex naraw kif nistgħu ntejbu s-servizz għax finalment is-servizz irid jingħata mill-professjonisti mediċi li f'dan il-Ministeru m'għandniex professjonisti mediċi u allura nkunu rridu naħdmu mal-qasam tas-saħħa biex dawn is-servizz jingħata, dik il-ħidma kienet diġà inbdiet u rridu nkomplu il-ħidma tagħna fuqha. Il-Ministru Abela tkellem dwar xogħol estensiv li skont ir-rapport hemm bżonn isir f'żewġ diviżjonijiet partikolari tal-faċilità, xogħol li xi kultant joffri sfidi loġistiċi kbar. Il-problema prattika hi li hemmhekk għandek numru ta' inmates f'kull division li ċertament tittamel relokazzjoni tagħhom biex ix-xogħol ikun jista' jsir. Dan huwa daqsxejn diffiċli biex isir kollu f'daqqa u allura ħsieb huwa li jibda x-xogħol fuq partijiet żgħar minnhom biex filwaqt li jkollna l-inmates hemmhekk imma jkun jista' jsir xogħol f'partijiet oħrajn. Fuq kollox l-impenn tal-Gvern fil-qasam huwa xprun biex jagħmel l-integrazzjoni fis-soċjetà aktar faċli. Naħseb ma' paragun ma' pajjiżi oħrajn wieħed għandu jkun sodisfatt li mexjin il-qudiem ukoll. Il-ħsieb tagħna huwa li niffukaw ukoll mhux biss fuq dak li huwa ambjent fiżiku dak li jidher imma fuq it-taħriġ li jingħata fuq ir-reabilitazzjoni li hija importanti ukoll.